It-taħdidiet dwar il-Libja jidher li sabu ntopp ieħor. Dan hekk kif il-gvern ta' Tripli ma attendix għal laqat fil-Marokk u ppospona l-parteċipazzjoni tiegħu biex ikollu iktar ħin ta' konsultazzjoni. Fid-dawl il-Prim Ministru Libjan Abdullah Al-Tinni fi żjara f'Malta wera d-disponibilità li jintlaħaq qbil u kien pożittiv li jkun iffurmat gvern ta' għaqda nazzjonali, tkellimna mal-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella li qed isegwi mill-qrib dak li għaddej fil-Libja. Il-Ministru Vella innota li l-intoppi kienu hemm sa mill-bidunet u miż-żewġ naħat. Walek aħna nżommu nippruvaw nħeġġu iż-żewġ naħat u anki magħhom ma ninsewx hemm anke l-element ta' miżurata biex dawn ikomplu bid-diskussjoni għax illum kważi kulħadd realizza li l-unika triq hija t-triq tal-diskussjoni mhux il-militar. Fakkar li hemm persuni li għandhom l-interess li l-qbil ma jintlaħaqx. Però tenna li għandu tama li l-affarijiet jimxu l-qoddim hekk kif jidher li hemm rieda tajba miż-żewġ naħat, anke għal fatt li ż-żewġ naħat komplew b'dan il-proċess fir-Ramadan. Tenna li nuqqas li ntaħaq bil ifisser diżastru għal-Libja u bħalma diġà sar dawk bl-intenzjoni li jagħmlu l-ħsara u l-bsaten fir-roti se jsibu min jeqfilhom. U t-teddida qed hemmhekk li oħrajn illi se jippruvaw għal raġuni oħra ħarbtu li dal-proċess ma jibqax mixi l-qudiem ħajjibdew ikollhom fuqhom is-sanzjonijiet tal-ġus Magħquda. Fl-aħħar nett innota li bħal fi ftehimiet oħra kull parti qed tipprova tieħu l-iktar li tista' mill-ftehim. Dan fi ftehim komplikat u li għad fadallu żviluppi xi jsiru fih. Għatem ħafna ntoppi, pero l-importanti li l-linja di massima ġifi dan il-linja politika hija li ejja nkomplu niddiskutu. Dak huwa importanti ħafna.